Il-Gvern nieda strateġija nazzjonali ġdida għal konsultazzjoni biex tkompli tindirizza r-rata ta' studenti Maltin li joħorġu mis-sistema edukattiva kmieni. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies indirizzata mill-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana. Fil-fatt ġie spjegat kif din l-istrateġija ġdida sal-2030 tkompli tibni mal-ewwel waħda li ġiet ippubblikata fl-2015 bil-miri tagħha li kienu japplikaw sal-2020. B'hekk tfasslet din it-tieni strateġija sabiex taġġorna wkoll il-ħidma li trid tirrifletti triq il qudiem biex tiġġieled l-effetti u l-impatt tal-COVID-19. Fil-konferenza l-Ministru Caruana spjegat kif għalkemm ir-rata ta' studenti li jtemmu l-edukazzjoni tagħhom kmieni f'pajjiżna kienet waħda minn ftit li niżlet b'mod sostanzjali meta mqabbla ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, bħalissa r-rata ta' Malta ta' dawk bejn 18 u l-24 sena li ma ġabux 5 levels fil-livell 1 sa 7 hija ta' 16.7%, waħda mir-rati għoljin fl-Ewropa. In-numri huma favorevoli, però sakemm jibqa' anka parti minn persentaġġ tal-popolazzjoni studenteska tagħna li qed bati minn dan il-fenomenu, aħna rridu nkomplu naħdmu biex kemm jista' jkun dan innewtralizzaw. Dwar din l-istrateġija ġdida ġie spjegat kif hija bbażata fuq 3 pilastri, dik tal-prevenzjoni, tal-intervent u tal-kumpens. Aħna qed naraw l-ewwel il-prevenzjoni biex nevitaw milli jkollna studenti li jaslu sa dak il-punt. Però mbagħad hemm il-kumpens u l-irkupru, għalhekk semmejt dak il-programm li għadna kemm ħabbarna ftit tal-ġranet ilu dwar is-sessjonijiet li ħajsiru fis-sajf għaliex bil-pandemija l-istudenti tagħna xi ftit jew tilfu. Allura dak li tilfu aħna rridu nikkumpensaw u kemm jista' jkun nirkupraw. Dawn il-pilastri li ġew infassla wara konsultazzjoni ma' diversi msieħba jkopru miżuri mhux biss fil-qasam edukattiv imma wkoll oqsma oħra u għalhekk tolqot ministerji oħra. F'kull pilastru hemm 5 miżuri li jridu jintlaħqu sal-sena 2030 bilan li Malta tkompli tniżżel ir-rata ta' studenti li jtemmu l-vjaġġ edukattiv tagħhom kmieni u tkompli toffri edukazzjoni iktar ekwa u bbażata fuq ġustizzja soċjali.